F'Ċipru l-Parlament ivvota biex ma jippubblikax l-ismijiet tal-persuni li jkunu kisbu ċittadinanza permezz ta' programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dan il-vot ittieħed wara li l-Partit tal-Ħodor ressaq proposta bilan li tkun ippubblikata lista sħiħa tal-ismijiet kollha ta' dawk li kisbu ċittadinanza permezz tal-programm li f'Ċipru jismu CIP. F'Ċipru b'kuntrast kbir ma' Malta, dan il-programm dejjem kellu l-appoġġ taż-żewġ naħat tal-kamra tar-rappreżentanti, tant li 33 membru parlamentari ivvotaw flimkien kontra li jkunu pubblikati l-ismijiet u 4 biss ivvotaw favur li jkunu pubblikati l-ismijiet. Il-medja rapportat kif id-deputati kollha tal-Parlament Ċiprijott jafu li dan il-programm sewa taġi tal-politika tal-pajjiż u għalhekk jappoġġjawh. Aktar minn hekk il-Kummissarju għal ħarsien tal-informazzjoni f'Ċipru qal li peress li l-ismijiet ikunu diġà ħarġu darba illi toħroġ lista bihom biss jiksrilhom id-dritt fundamentali tagħhom. Fid-dibattitu li sar fil-Parlament Ċiprijott saret referenza għal fatt li numru ta' pajjiżi oħra għandhom skemi simili u ma jippubblikawx l-ismijiet. F'Malta l-ismijiet ikunu pubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern bħalma jkunu pubblikati l-ismijiet kollha ta' dawk li jiksbu ċ-ċittadinanza Maltija. Fil-fatt il-medja għamlet ukoll rapporti dwar dawk li kisbu ċ-ċittadinanza Maltija wara li rad dawn il-listi. Minkejja dan l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tajt li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment f'Malta huwa wieħed sigriet meta mhux il-każ. Fuq kollox dak Malti u l-uniku programm ta' ċittadinanza approvat mill-Kummissjoni Ewropea.